nirrispondu din l-ewwel mistoqsija. Irridu naraw l-istruttura tal-wiċċ ta' dawn il-ħrejjef ta' Ġoħan. Imma nixtieqkom tagħtu daqsxejn każ ta' dan li se naqralkom li kien parti mill-konferenza fuq il-Baħnan Makak li kienet saret bejn is-7 u l-10 ta' Diċembru tal-2006. Il-Baħnan Makak bħal Ġoħan tagħna huwa wieħed mill-iktar figuri komplessi fil-kultura tan-narrattiva folkloristika internazzjonali. Min banda bħala promotur u fundatur tal-kultura tal-post fih il-karatteristiċi tal-eroj. Mill-banda l-oħra għandu l-parti tal-bniedem mill-ar u taksir ir-ras u joħodha kontra l-ordni ta' bħalissa. Jista' jidher waħdu imma ta' sikwiti kull alter ego tal-eroj reali. U dan jgħinu biex jistana b'karatteristiċi pożittivi. Il-Baħnan Makak fih kull ma hu ambivalenti jew negattiv, bis-saħħa hekk u figura dinamika ta' bilħaq. U li anke jekk għandu kwalitajiet u karatteristiċi differenti, jidher fil-folklor tal-popli kollha u fir-reġjuni kollha bl-arbit ma' żmien jew ma' fatturi ġeografiċi. Din il-konferenza li referejt għaliha tal-2006 trid tisħaq fuq dan il-fenomenu tal-Baħnan Makak fil-Mediterran u l-hemm minnu. Minn banda l-pajjiżi tal-Ewropa tan-nofsinhar, mill-banda l-oħra reġjuni Iżlamiċi tal-pajjiżi tal-Mediterran tal-Lvant u tan-nofsinhar. Il-partiċipanti jridu jistħarġu il-karatteristiċi reġjonali differenti tal-figura tal-Baħnan Makak. Dejjem jiddiskutu r-rabtiet li jista' jkun hemm bejniethom. L-aspetti komuni li jirgbu fuq xulxin u l-kunċettwalitajiet għal kollox differenti fuqhom. Irridu nisqu l-iktar fuq il-karattru transnazzjonali tal-kultura tal-Baħnan Makak. Jiġifieri, jekk wieħed jistax jiddefinixxi din il-kultura indipendentement mill-frontieri deċiżivi fil-livell reġjonali, nazzjonali, kontinentali u hekk. Fl-aħħar nett sa ssir diskussjoni fuq is-sehem li jista' jagħti l-folklor u l-karattri ewlenin tiegħu lill-kuxjenza Ewropea. L-antieroj. L-antieroj predominanti fin-narrattiva folkloristika Maltija huwa Ġoħan, il-Baħnan Makak popolari ma' kulħadd, f'Malta sal-lum. Madankollu fl-ewwel nofs tas-seklu 20 kien għaddej sottokurrent storiku li permezz tal-letteratura tat-tfal immanipola r-rikkezza diskursiva tal-kultura folkloristika Maltija, tant li Ġoħan intwera bħala idjota. Xi minn daqqiet jiddefinixxu l-aneddoti tiegħu infawra bl-erf, ħażen, makakkerija, tradimenti bħala stupidaġnijiet. Għaliex l-umorizmu? Ir-riċerka u l-pubblikazzjonijiet ta' George Mifsud Kirkuk jisfidaw din l-asserzjoni pseudoxjentifika li saret ikkristallizzata fl-irsim Malti. Ġoħan jiġbor fih l-erf verbali u tipiku mediterranju b'tendenzi negattivi u jitħaq bih innifsu u bin-nies. L-umorizmu mhux biss mezz biex jinżamm l-interess fil-ħrafa, fuq kollox jiffaċilita l-fehim ta' dak li qed jiġri. B'hekk in-narrazzjoni tkun iktar effettiva u effiċjenti. Ġoħan bħala kritiku soċjali. Għalkemm artifiċjalment juri imġiba antisoċjali, il-Baħnan Makak Malti
huwa wkoll kritiku soċjali. Jidħol għal min qed ibati u insulentat. Huwa mezz poetiku biex jesprimi l-erf tal-poplu billi jidher ta' buffu. L-istejjer tiegħu huma ritwal ta' ribellioni li jippreżentaw mod istituzzjonalizzat kif tesprimi antagoniżmu lejn l-awtorità. Il-folklor kollu hekk. Dejjem antagoniżmu kontra l-awtorità. L-aneddoti tiegħu jew praspar jiffurmaw is-sovverżjoni temporanja tordni simbolika konxja fl-interessi ta' subkonxju li jrid igawdi. Ġaħan għandu d-dover li jibdel il-kaos fil-kosmos, id-diżordni soċjali fl-ordni, l-imċajpar fiċ-ċar, l-isbilanċ fil-bilanċ, li joħloq il-ħajja u l-univers simboliku ta' ħajjitna. Ir-ribellioni fil-folklor. Huwa fid-dawl ta' dan li qrajtu, wieħed irid japprezza il-ħrejjer praspar li se nitkellmu fuqhom. Sew meta ġaħan iġib ruħu ta' idjota u joħroġ lilhom u lill-missieru ta' ineffiċjenti, kif ukoll meta jkun makak. Ġaħan juri l-ispirtu ta' ribellioni kontra esprimi l-erf tal-poplu billi jidher ta' buffu. L-istejjer tiegħu huma ritwal ta' ribellioni li jippreżentaw mod istituzzjonalizzat kif tesprimi antagoniżmu lejn l-awtorità. Il-folklor kollu hekk. Dejjem antagoniżmu kontra l-awtorità. L-aneddoti tiegħu jew praspar jiffurmaw is-sovverżjoni temporanja tordni simbolika konxja fl-interessi ta' subkonxju li jrid igawdi. Ġaħan għandu d-dover li jibdel il-kaos fil-kosmos, id-diżordni soċjali fl-ordni, l-imċajpar fiċ-ċar, l-isbilanċ fil-bilanċ, li joħloq il-ħajja u l-univers simboliku ta' ħajjitna. Ir-ribellioni fil-folklor. Huwa fid-dawl ta' dan li qrajtu, wieħed irid japprezza il-ħrejjer praspar li se nitkellmu fuqhom. Sew meta ġaħan iġib ruħu ta' idjota u joħroġ lilhom u lill-missieru ta' ineffiċjenti, kif ukoll meta jkun makak. Ġaħan juri l-ispirtu ta' ribellioni kontra l-awtoritajiet. Issa, hawnhekk santikom l-analiżi tal-ħrejjef ewlenin ta' ġaħan. Imma hawnhekk naraw biss l-istruttura tal-wiċċ. Intkom tridu żommu f'moħħkom dan li għadni kemm għedtilkom biex taraw struttura iktar fonda. Il-parti l-kbira mill-ħtija ta' minin. L-om waqt li rabbitu nfisset, protetti żejjed u ħallitu jitgħażżen kif jakkuża żewġa, isselfitlu libsattiġ, libsitlu l-ħanżira kollha deb, x'aktarx kelmitu dejjem ta' kbir, bir-riżultat li ma qabadx it-tifsir idiomatiku tal-lingwa. Ma' żmien u kien jieħu kollox letteralment. Ara x'tummen numru 15, ġaħan, paġna 37 sa 40, fejn ma jikkwistjonax għala l-mara ma titkellimx, dan hawnhekk issa sa jidħol il-miopija tiegħu. Dana jidħol jaħdem ma' wieħed biħidrab u dan itejbiċċa xoqqa biex ibiħha. U dan imur il-suq u jkun hemm statwa ta' mara. U da jaħsibha mara ħajja. Għax ma jarax appuntu, ġifieri il-handicap tiegħu mhux biss l-injoranza, għandu handicaps differenti. Issa dan ir-rasa tkun tinqala bħalma kienu ħafna mill-istatwi antiki bidlulhom ir-ras kont l-okkażjoni. U din
ir-riħ kien jieħu minn wara, allura x'insaqsija trid ix-xaqqa, niżlet rasa għax imbuttarri u din fema biva. Alla it-tin il-flus għada. Iva wkoll. L-għada mar, ir-riħ kien minn naħa l-oħra. Allura kull darba rasa tmur lura, ġibt il-flus, allura fema le. U basta fl-aħħar tellet omlu, qabad ġebla, tifaħħila rasa, kisri la rasa u mir rasa joħorġu ħafna liri ta' deb. Mela din il-kas tal-istatwa hija riżultat ta' l-ewwel net injorant għaliex ma stennix tgħid inqar xi ħaġa, inqar li x'kien kelma. U ma kienx qed jara miskin, veru ma kienx jara. Issa, imbagħad meta marru t-tieġ, omma qaltlu biex joqgħod il-bot min-nies. Daqqaleb borma, kienet imġemda jew kaldarun, qalbi qiegħda fuq il-libsa bajda għamilha kollha ġmied. F'dawn il-kundizzjonijiet nistgħu nikkonkludu wkoll imħabba l-awtiżmu li għamlu diffiċli jikkomunika. U għalhekk kien diffiċli jikkomunika għax kien awtistiku. Din iddiskutejta xi sen ilu ma' Dr. Elena Tantiburlo u qablet miegħi 100% li kien jiena mor daqsxejn iktar il-bot u nnotajt li kellu sindromu Asperger. Diffiċli jikkomunika u għalhekk kien emarġinat. U dan qatt ma jissemmew li kellu ħbieb, ma kellux xejn. Mela sal-ewwel kwart tas-seklu 20, il-personalità ta' Johann fin-narrattiva folkloristika Maltija. Mela min jurijinna? Luigi Bonelli, għandkom id-dati. Hans Stumme, Berta Ilg. Ġabru etnotesti bit-Taljan, bil-Malti u bil-Ġermaniż. Taljan Bonelli, bil-Malti Stumme, jagħtina phonetic script, ġibt il-ktib tiegħu li ħareġ fl-1904 kif qegħdin taraw phonetic script. Imma b'dak għax Stumme ma kienx qed jiġbor imħabba l-folklor, Stumme qed jiġbor bħala lingwista. Fil-fatt, naħseb jiena Stumme prova jiġbor minn ċeti differenti biex jipprovdulu vokabolarju billi kien lingwista differenti għall-iskop tiegħu. Kienet toħroġ gazzetta l-Ġaħan bil-Malti mill-1846 sal-1848 u mill-1854 sal-1861. Ilg ġabret ukoll 36 ġvenke fi żmien 6 snin il-pras Spartaque Mużel, varjanti Beltija għal Ġaħan tar-Raħal. F'dawn kollha naraw iż-żewġ naħat ta' Ġaħan narrattivizzati kif għadhom sal-lum. Kif jidher f'Giuse Cassar-Pulicino, kull fejn taraw GCP, Giuse Cassar-Pulicino. Jiġbed il-bib warajh billi jġorru l-knisja fejn ommu. Din inġabret minn Birkirkara, darbtejn, tgħidlu ma joqgħodx bil-libsa ġdida fejn joqogħdu nies qatt fuq il-borma mġemda kif semmejna. Din inġabret mix-Xewkija. Qatel il-ħanżira msemna, attaħħa flili fuq il-kromb fl-għalqa u kielu wielu l-klieb. Mela jekk ommu qaltlu li jridu jagħmlu il-ħanżira joqtluha u jagħmluha mal-kromb, il-kromb kien għadu fl-għalqa u dak minn għaliha mexi bravura. Mela, dan huwa stejjer ta' niesna li ħareġ fl-1967 imma kienu nġabru fl-40ijiet u fil-50ijiet ta' Giuse Cassar-Pulicino. Issa, hawnhekk tajtkom it-tipi, x'inhu tip?
tip huwa biċċa minn ħrafa li waħdu jagħmel sens kompletament. Meta ngħid motiv huwa liġ kemm biċċa. Imma waħdu ma jagħmilx sens, però għandu funzjoni biex il-ħrafa tinftiem. Jekk ma jkollux funzjoni il-motiv, allura mhux motiv. Jekk jiena għandi ġgant li jekk jilbes ċertu żarbun li bih jagħmel pasta 7 mili, allura dak huwa motiv. Jekk jiena ngħid iż-żarbun biss m'iniex qed nara funzjoni. Mela, hawnhekk tajtkom it-tipi, għax kieku kelli ntikom il-motifi mhux bil-f, motifi. Kieku kelli ntikom dawk jiġuni xi nofsi oħra. Mela, għandek ta' ġbet il-bib warajk, ta' li ta' banju l-oħtu tarbija sa' ma taqtila. Issa l-ġgant għallu minn fejn se tarafhom għax tħaltu n-naċ tiegħi ma tiegħek u ġoħan għallu għax tiegħi għandhom toqba taħdembhom. Mela marra qaxxar il-ħanżira, tellaħa fuq il-bejt, is-suftar kollu marriħ, eżatt ma jarax allura mandunax lis-suftar u għalla kieku għajjata għandek suf m'għandekx. Mela marra qaċċat siġra, il-lestija maqtuha minn qabel għal-ġgant biex malli l-ġgant jipprova qaċċata jaqla fwidu u din inqalet mal-ewwel. Jasar ġebla. Ġebla ma kienx xejn ġebla, kienet ftit frak flimkien mal-ħalib. Allura x'immarja fasa ħareġ il-ħalib minnha. Imbagħad hemm l-isfida ta' tfigħ. Ikun hemm ġebla kbira u l-ġgant jirnexxielu jitfaħħa nofs mil. U dak jgħidlu lejn nitfaktar il-bot, tara dak il-vapur hemmhekk inwaqqgħu b'kollox biċ-ċorma b'kollox. Le, dak m'għandhomx mhumiex parti mill-isfida. Allura jifranka ilu u mbagħad ġaħan bħala asajd jgħid laqas inqandilha ma niflaħseb wara nitfaħħa. Issa jitfa' l-ġgant tat-toqba fis-siġret tilkom, iħaffer it-toqba qabel, mhux tal-li qaċċata li iħaffer it-toqba qabel. U mbagħad jgħid jagħti daqqa ta' pom fis-siġra u dik tinqala għax kienet diġà mħaffra. Issa dawn ednihom intelligenza u bluwa. Issa ngħid l-intelligenza u bluwa għandna referenza għal Attard, Anton F. Attard, stejjer minn Għawdex, u referenza għal George Mifsud Kirkop. Mbagħad tal-merħba lil ħwejjeġ, mela in-nies is-soltu ma jagħtux kasu għax kien libes libża ġdida kulħadd jifraħ bih. Mela qabad il-platt tal-ikel tefgħu libsa cool għax in-nies lilek iridu. L-inħasa li tilet u tmut, inħasa Borma. Mela issellef inħasa u meta, mamma mia, u meta mar roddila lil-minsil fitilu ta' Borma żgħira magħha, għatlu din, għallax kemm da meta għandi kellha tarbija. Allura meta reġa' mar jissellef tagħtilu bil-qalb biex jerġa' jtieha Borma żgħira oħra. U dan ma ta' xejn. Għatlu hemm x'minna l-Borma. Alla mietet. Tera qudiem l-imħallef u dan għataħħa favur ġaħan. Pero tal-li ġaħan prova jfotti, għal-fotti, u dan għataħħa favur ġaħan. Pero tal-li ġaħan prova jfotti, għala li frustal, bħalma għaletu l-mara. Biex ikun ġust. Bdil bil-qif. Per eżempju, jikollu ċiċra tikollilu tiġiġa u jieħu tiġiġa. Mbagħad imur iħalli għand xi ħadd joqtolilha s-serduq u jibqgħu sejrin hekk u kull darba n-nies iċedulu u fl-aħħar jispiċċa baqra.
u jibjowat mill-lili. Mek naraw ukoll, kull darba li jaqla xi ħaġa, imur jieħdu lill-ommu. Mek naraw kemm kien dipendenti fuq ommu. Laqas kien jimmaġina li u kien jgħidilha li tiftaħ negozju, li tibda negozju. Imma xorta kien jurjom il-ommu, jew itjomla. Imbagħad meta jsegwi l-istruzzjonijiet letteralment, bħalta ġbed il-bib waraj. Issa, l-idjotizmu ta' Ġaħan jista' jkun biċċa riżultat tal-miopja li wiret minn għand ommu u il-vjolenza ta' missieru. L-idjotijiet jew forma ta' kritika lil ġenituri li ma rabbewx sewwa. Waħda tfisser u liħor isawwat. Ma jiġix f'moħħu li l-bniedem ma jistax fiżikament jkolli muniti f'rasu. Ġifieri ma jistax jaċċetta il-fatt li waqgħu il-flus mir-rasa. Jaħli 50 skut fuq poni se jmut. Erġejna ma jarax u mandunax li l-poni kien marit mejjet u fil-fatt miet. Ħallas 50 skut. Iħalli l-kirxa tmur mal-ilma baħar. Imur jaħsel il-kirxa darba veru talbuh jaħsilha, imma darba oħra ħadd ma darbu jaħsilha. U din jaħsel u din tmur mal-ilma. Jara vapur, ixejjirlu dak jasbu li ġralu xi ħaġa u jiġu. Ara u din indafitx il-kirxa. U dawk tista' taħseb. Jismot il-loħtu tarbija. Jiġbed il-bib warajja. Fix-xtumel numru 15 ibiħ idrab lill-istatwa. Ma jindunax li l-poni sa jmut. Issa, tant ma jarawx l-om u t-tifel, l-om u Ġaħan. Li jiġu wieħed li telef kollox, ifen sejri, it-tieċ, u dan sejrin bil-ħanżira, il-ħanżira mlibsa, tamira dek. Tidna l-faħħilkom iva. U dan ifetfet u d-din, bil-ħsib li jisra il-ħanżira u d-dek. Dik għadda asħaris l-ewwitxu. Għallu għawint. U daċ ninduna li ma jarawx. Nizzel il-qazzit. Ipoppa l-warrani, għalla rajtu wiċċi jissa. Għallu hija u wiċċek fattari, u ibniħlek tawali. U kien jaf żgur li ma jarawx. Fix-xtummen numru 25 jitlef id-debba. Għal tikka ġifiri jibqa jimpika u tilef id-debba. U l-mara xieħa tagħtu xkora mimlija xaquf. Flokax kull darba jħalli xi ħadd joħod l-ħsieb il-ħaġa li għadu kemm akkwista. Il-vjolenza. Fix-xtummen 15 Ġaħan jitfa' ġebla ras l-istatwa għax ma tixħarsu tax-xogħol. Jisu mod kif Ġaħan l-idjota ħelsu minnu. Għaliex? Għax ma kienux qegħdin jindunaw li anka meta Ġaħan ikun idjota qiegħed juri l-protesta kontra is-soċjetà, kontra l-awtorità. Allura insomma damiet. Naraw li l-missier kien ikollu poter assolut fuq il-familja. U l-mewt ta' Ġaħan donna ġustifikata biex l-għu il-missier jibqgħu flimkien. Tant li l-missier ġilura d-dar, il-missier mar jaħdem il-bord. Għalla minix ġej lejla. U ġej, kellu premonizzjoni li l-mara se jġrila xi ħaġa. U ġej, u veru kien hemm ħallil id-dar. Ħallil li kellu revolver, li kellu sikkina, l-iskop kien jew talab liku. Il-manipolazzjoni. Fix-xtummen 15 sit il-ħanut ta' drab jagħti biss kif jiġi manipulat. Jagħti biss ftit mill-flus tal-ras l-istatwa. Raġel li tilef flusu joħodlu 50 skut ta' ħmar kważi mejja tilaqas tiegħu.
bniedem id-disprati għamel ta' biruħu sejr it-tiċ magħhom biex jisra l-ħanżira u d-deb. Fix-Xtumen 28 li ġabar minn Ċitta Vekja, saħan ngħidilkom ħaġa fuq Xtumen. Xtumen meta kien ikun fiha dialett, il-ħrafa, ma kienx jgħid minn fejni, kien jikteb mixed dialect u ma jgħidx minn fejni. Jiġifieri meta kienet tkun Malti standard, allura nistgħu narfu pereżempju daqal minn fejna Ċitta Vekja l-imdina ġifieri. Il-qattil ta' 3 kapuċċini għara kif daħaq bieda, dan kien kriminali u xewa 3 kapuċċini li il-mara ħbit fil-forn, xwijhom fil-forn. U baqdu jwaħlu f'xulxin ta' minn it-tort u l-mara, insomma fl-aħħar qal ħalli nsejjaħ il-ġuħan. Inti ħlira u joħodhomni. Mela, ħadlu wieħed. Ma qalux li hemm 3. Mela, x'inġi lura l-lira? Qallu da ġilura l-kapuċċin, arġa' mur itfnu. Arġa' mur fuq il-baħar. U dak reġa' mar bl-istess lira jitfgħu il-baħar. Raġa' ġilura. Qallu erġa' ħudu. U kien it-tielet wieħed u ħalles minnhom blira. U ġej lura jiltaqa' ma' kapuċċin ta' veru ħaj fuq il-ħmar. U qallu għalhekk mela qed tasal qabli għax fuq il-ħmar u jien bil-mixi. U qatlu. Mela. Jiddeċidi bla ma jippjana. Dan sindromu parti mill-awtiżmu li għandu jagħmel ta' rasu, parti mill-awtiżmu jissofri minnu. Ġaħan jiġbed id-dikwarar, għaban il-loħtu bil-miskunjani. F'ġaħan wiċċiċri qatel l-oġol u mar jaħsel il-kirxa u jisejjaħ vapur biex jaraw indafiċ. Issa, dan huma tipi ta' uħud mill-Praspar. ATU Arn Thompson. Mela, dawn kollha jinsabu fil-indiċi ta' tipi li ħareġ fil-ħamsinijiet. U tinduna iġiblek f'kemm pajjiżi jinsabu. U jinsabu f'ħafna pajjiżi differenti. Issa hawnhekk għandna ta' ilg ġib xi 17 waħda. Ta' ġaħan, apparti ta' kemm użell, Nbaddi tajba. Bonelli ġib waħda fejn tifel intbat jieħu sampil tal-urina u ħatommu u fl-axħar li l-ispizjar għalu tiegħi fil-wiċċ qiegħda. Issa, di kollha qedna bħalhom dawn diġà huma tipi differenti. Issa, Farini dan figura li sa ngħid mhux importanti. Dan kien imhom bit-Taljan. Għandu 3 volumi. U ġaħan jidher idiota f'9 tipi minnhom. Issa dan biskop għamilhom kienu maħsuba għal studenti tal-klassi l-għolja, ġifieri tas-sinjuri. U għalhekk ġaħan jiġi identifikat mal-klassi l-baxxa. Imħabba fek, l-iskop ta' Farini kien psikosoċjoloġiku. Hawnhekk għandna il-tipi ta' Farini, issa Farini jew adattom, jew traduċihom, dan kien jgħallem Umberto Calosso. Imbagħad għandna frażjoloġija proverbjali hemm iżjed minn dawn ta' ftit eżempji. Li għadna ngħiduhom sal-lum. Tkunx ġaħan, din ngħiduha jew x'in ġaħan ngħiduha ta' spiss.
Issa, La Ferla u Ibivella u l-kodba għall-iskejjen. Issa daqskemm Farini kien pro-Taljan. Sewa, La Ferla u Ibivella kienu pro-koloniali. Fl-1920, Albert Vira Ferla kien direttur tal-iskejjel elementari u wara 13 sena sar direttur ta' edukazzjoni. Rrid jirriforma it-tagħlim tal-Malti fi żmien il-kwistjoni tal-lingwa. L-għaqda tal-kittiba tal-Malti ħarġet b'ortografija ġdida fl-1920 u tagħrif fuq il-kitba Maltija ħareġ fl-1925 bħala l-metodu l-ġdid tat-tagħlim. Kien Ibivella kien assistent spettur, appoġġjah billi ġabar għat-tagħlim mal-ġabra ta' Ward, is-6 volumi ta' ġabra ta' Ward bekk saru. Ibivella ġabar għalliema differenti, kulħadd jillesti ktieb. Fosthom George Pisani, il-poeta ġifieri. U bekk ġiet ikkompilata l-ġabra ta' Ward. Pereżempju jien l-iskola ġabra ta' Ward kelli. Ommi u ħuta ġabra ta' Ward kellhom. Imbagħad daħlu oħrajn. Vella kellu personalità qawwija u perspettiva kulturali mill-aqwa. Kien pro-koloniali u favur il-livellar tal-klassijiet soċjali. Fost affarijiet oħra personali kien jagħlem il-missieri u x'ismu u missieri kien ifissat bl-Ingliż. Jiġifieri daqskemm għaddielu barra minn hekk kien jiġbor il-Pjazza tal-Mosta, kien jiġbor madwaru numru ta' żgħażagħ u joqgħod jgħidilhom fuq l-aħbarijiet, joqgħod jgħidilhom li jfettillu. Imma kienu jieħdu gost u kienu jdumu flok ma joqogħdu fil-każin joqogħdu jisimgħuh. Mela, l-Ingliż fil-Malti saru iż-żewġ lingwi uffiċjali, bil-Malti flok it-Taljan. Mela, mill-indipendenza 1964 law, il-metodoloġija tat-tagħlim tal-Malti tal-ortografija ma nbidlitx. Il-figura ta' ġaħan baqgħet tidher mhux biss ġabra ta' Ward, imma wkoll fid-Delfin, il-ġojjin, bl-istess interpretazzjoni ta' qabel. Jiġifieri ma rawx li ġaħan idjota qed jikkritika s-soċjetà xorta waħda. Kien id-drammaturgu, dan huwa żmien importantissimu, kien id-drammaturgu Franz Lebeyer li bidel din l-interpretazzjoni fil-ġaħan ta' Binġemma 1985. Fil-The Bilingual Writer as Janus 1989, Lebeyer kiteb li ġaħan huwa il-varjant Malti, għal kif jiddefinih, ta' 900 sena baħnan makak mitiku. Mela, l-idjozziji ta' ġaħan f'kodba tfal. Issa din informazzjoni pubblikata fl-aħħar tas-sena l-oħra Dr. Helena Tanti-Burlo. Tgħidilna Helena Tanti-Burlo li jservu dawn l-idjozziji, jservu ta' mezz pedagoġiku bekk it-tfal jitgħallmu ma jaħdux il-lingwa letteralment kif kien jagħmel ġaħan b'riżultati diżastrużi, imma jifhmu s-sinifikat metaforiku u forom oħra ta' espressjoni minn kmieni u jkollhom moħħhom jilħilhom. Mela, dan huwa li għandi hawnhekk għandi il-ktieb li kitbet kapitlu fih Dr. Tanti-Burlo. F'dan ix-xogħol użat il-figura ta' ġaħan skont fost l-oħrajn l-istudju ta' Mifsud Kirkov. Sens mhux qed
neċessarjament ħażin, imma jaf li qed isir xi ħaġa, pereżempju, jiena naħdem kif suppost, naħdem inħallas it-taxxa whatever. U ħadd ieħor jaħdem u inti tajt aħdem ja ġaħan. Minnu l-ġaħan? Jiena li qiegħda verament nimxi ma' regola, li jiena li qiegħda nimxi moralment tajjeb. Hekk tiġi. Għax il-persuna l-oħra, il-persuna li jagħmilha tal-ġaħan huwa makak. Ma tkun ironika, ma meta tgħid taħdem ja ġaħan? Iva, imma l-element matul iż-żmien naħseb li kien hemm tidjieq fil-tifsira tiegħu. U tidjieq għal sens iktar negattiv, jiġifieri jisu mir-repertorju tiegħu tneħħiet il-ma. Din mistoqsija ġejja mill-fatt li jiena nagħmel kemm għadhom ħajjin fil-fond tal-poplu. Mhux dawk li marru l-iskola u minn ġabra ta' wara. Ħana jkun feġi għall-mistoqsija tiegħi. Jien in-nanniet bħal tiegħek kienu jirrakkontaw li l-istejjer, dejjem bil-ħrejjef. Imma qatt ma rrakkontaw li waħda ta' ġaħan, qatt. Qatt ma kont smajt ġaħan jiena. Dejjem kienu jkunu ħrejjef ta' sħarijiet, dejjem. Imbagħad kienet ommi li bdiet tirrakkonta li ta' ġaħan, u kun xrid nikol, u dejjem ngħidlek storja. U fosthom kienu jkun hemm ta' ġaħan, imma kienu jkunu dawk ta' ġabra ta' wara. Jiġifieri tal-friles, tal-bib. Ma kienx kien hemm oħrajn. Kienet normali li joqtlu l-tfal. Kienu dan is-swat kienet mill-ġenna. Ma grazzi Ma tajtilhomx. Kienet kultura. Kienet kultura hekk. Għandu dmir, anzi mhux tal-li għandu dritt li għandu dmir ir-raġel. Le, jiena niftakar meta kont żgħira, ommijiet fit-triq jiġru wara tfal biċ-ċinturin tal-ġilda u jwaħħlu.